Huwa ta' sodisfazzjon kbir li minkejja l-isfidi kollha li l-familji Maltin u Għawdxin ħabtu wiċċhom magħhom fl-aħħar xhur bi qlubija kbira u dedikazzjoni ta' min jammira jinħass ġmielu s-sens qawwi ta' entużjażmu u ħidma fil-każini u l-għaqdiet lokali. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech meta l-ħadd filgħaxija sar il-lokalitajiet ta' raħal Ġdid, Żurrieq u ħasebbuġ għall-festi ta' Kristu Re, il-Madonna tal-Karmnu u San Giuseppe rispettivament, akkumpanjat minn deputati nazzjonalista, kandidati u kunsilleri lokali, fraħal Ġdid il-kap tal-Partit Nazzjonista intlaqa mingħand taqdiet tal-festi u sab anke ħin biex jitkellem u jiltaqa' man-nies ta' raħal Ġdid. Fiż-Żurrieq Bernard Grech żar il-każini tal-banda tal-futbol u anki dak tal-Partit Nazzjonalista fejn hemmhekk seta' jifhem aħjar il-komunità ħajja ta' din il-lokalità u l-isfidi li l-għaqdiet f'dan ir-raħal qed jaffaċjaw. Faż-żebbuġ ukoll iltaqa' ma' bosta żebbuġin sar l-għaqdiet rispettivi tal-festa, inklus il-każin ta' San Giuseppe li kienu qed jiċċelebraw il-festa, u żar ukoll il-każin tal-Partit Nazzjonalista tal-lokale. Tul iżjarat Bernard Grech insista dwar l-importanza tal-għaqda u tal-valur li jsawruna bħala soċjetà u spjega li t-tradizzjonijiet u l-wirt kulturali li ħallew mis-sirietna għandna nħarsuh daqs l-isbaħ teżor fil-waqt li ringrazzja lil dawk koll li b'xi mod jew ieħor jaħdmu sabiex dawn iċ-ċelebrazzjonijiet jibqgħu fuq saqajhom. Matul dawn iżjarat il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu koll opportunità li jiltaqa' ma' diversi residenti li laqgħuh fi djarhom u tkellmu miegħu.